Tlestit b'suċċess l-ewwel fażi tal-proġett ta' rinnovazzjoni u modernizzazzjoni ta' dar il-ġmiel fl-Imtarfa b'investiment ta' madwar 907,000 euro li kompli jsaħħaħ il-kwalità tal-kura u l-kwalità tal-ħajja ta' persuni anzjani residenti f'din il-faċilità. Inauguraw l-ewwel fażi tal-proġett id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Borg flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Deo De Battista. Deputat Prim Ministru saħaq li huwa dmir tal-Gvern li jiżgura li dawk il-persuni li tant ħadmu b'dedikazzjoni u tawsemhom għall-iżvilupp ta' pajjiżna illum igawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar u jgħixu b'dinjità u kumdità. Il-fażi li jmiss huwa issa illi titkompla in-naħa ta' isfel minn fejn allura ġew issa mobilizzati mċaqalqin ir-residenti u x-xogħol qed ikompli hemmhekk ukoll. Ovvjament id-domanda hija dejjem kbira u għaldaqstant huwa kruċjali li nużaw l-ispazju kollu possibbli ħalli nkunu qed nofru l-aqwa faċilitajiet il-kemm nistgħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Deo De Battista enfasizza li dan l-investiment huwa parti mill-impenn kontinu tal-Gvern sabiex il-persuni anzjani jgħixu f'ambjent modern, sigur, komdu u dinjitus. Dan il-ġmiel hija home tal-anzjani ġewwa l-Imtarfa fejn rajt l-upgrading li sar b'xogħlijiet li saru minn nies tagħna stess ħalli ntejbu s-servizz tal-anzjani tagħna li ma ħaqhomx aħjar, anzi ħaqhom iktar minn hekk u l-iskop tagħna huwa li l-homes kollha jiġu upgraded ħalli l-età li hija privileġġ ingawdu il-frott tagħha. Il-proġett twettaq fażijiet sabiex jibqgħu jiġu mogħtija s-servizzi fil-waqt li tnaqqas kemm jista' jkun l-impatt fuq ir-residenti. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Steve Ġus spjega kif fost ix-xogħlijiet ewlenin li twettqu kien hemm rinnovazzjoni estensiva tal-kmamar tar-residenti u żoni komuni, l-installazzjoni ta' għamara u tagħmir ġdid, titjib fis-sistemi tal-elettriku tal-ilma u tal-arja kundizzjonata, aġġornament tas-sistema tas-sigurtà inkluż fire alarm ġdid, kif ukoll il-modernizzazzjoni tal-istazzjonijiet tal-infermiera u żoni amministrattivi. Ġiet ukoll stabbilita Smart Care Demonstration Room li se sservi bħala spazju innovattiv għall-introduzzjoni u l-evalwazzjoni ta' teknoloġija ġdida fil-kura tal-persuni anzjani. L-oġġettiv ta' din il-kamra huwa li qed naqbdu t-teknoloġiji kollha differenti li hawn. U dawn qegħdin nużawhom in a real life environment u naraw x'vantaġġi ħajoffru l-anzjani tagħna. Bekk ħajwassalna biex inkun nistgħu nagħmlu mass rollout ta' dawn it-teknoloġiji fil